Il-Ministru Owen Bonnici ħabbar li se jkontesta l-kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista. Dan wara li fl-aħħar jiem il-Ministru Konrad Mizzi rreżenja minn din il-kariga. Il-Ministru Bonnici fisser il-kariga ta' deputat mexxej bħala kariga importanti għall-Partit Laburista. Kariga li fiha trid isservi b'enerġija, impenn u xogħol sabiex meta l-Partit Laburista jmur l-elezzjoni ġenerali jerġa' jkun partit rebbieħ. L-lum jatawnek għax ħad deċiżjoni. Dik li noffri jismi biex inservi bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit. Jina nemmen li din il-kariga għandha toffri stabilta u dinjità lill-Partit Laburista. Nhar it-tnejn li għadda ltaqa' l-Eżekuttiv Nazzjonali u qabel li tissejjaħ konferenza ġenerali straordinarja bejn il-ħamis 9 ta' Ġunju u s-Sibt 11 ta' Ġunju li matulu ssir l-elezzjoni għal deputat mexxej ġdid. Bir-regoli tal-Istatut tal-Partit Laburista għal din il-kariga jistgħu jikkontestaw kemm membri tal-grupp parlamentari u kemm membri oħra tal-Partit Laburista li mhumiex deputati. In-nomini għal din il-kariga se jinfetħu nhar it-tnejn 9 ta' Mejju u jagħlqu it-tlieta 10 ta' Mejju. Sa issa il-Ministru Chris Cardona wkoll iddikjara li se jikkontesta.